Ninsabu ġo Pjazza San Ġorġ, pjazza li matul il-lejl li għaddu spirati ċelebrazzjoni uffiċjali tal-ewwel tas-sena, pjazza kif taraw warajja hija kwieta dan għaliex kollox għadda b'wiċċ il-ġid. Dwar dan tkellimna wkoll dwar is-sorveljanza li għamlet il-Pulizija ma' Superintendent Stephen Mallija. Naturalment, is-sigriet huwa li tippjana kemm jista' jkun. Il-pjanijiet isiru flimkien mal-organizzaturi, ma' entitajiet oħra, ma jiġu mitkellma wkoll is-sidien tal-istabbilimenti. Is-Superintendent qal li kollox mexa ħarir minkejl il-Belt Valletta kienet ippakjata bin-nies. Le, ma ġewx rapportati l-ebda inċidenti, fortunatament, kellna kooperazzjoni sħiħa kemm mill-pubbliku, kemm mill-organizzaturi. Is-Superintendent qal iżda li l-ħidma ta' qafxawn għax il-Pulizija għandha lan li tkompli ttejjeb l-operat tagħha ta' kull sena. Minn sena l sena tipprova titgħallem forsi żbalji jew nuqqasijiet li jkunu saru u kif diġà għedlek, ġifieri meta wieħed jitkellem issir evalwazzjoni ta' dak li jkun sar importanti u wieħed jipprova jameljora s-sitwazzjoni għas-sena d-dieħla. Apparti il-Belt Valletta f'pajjiżna kien hemm diversi ċelebrazzjoni oħra f'postijiet differenti. Innota dan il-Ministru għas-Sigurtà Nazzjonali Carmelo Bela fi żjara fl-Asta tal-Belt. Il-Kummissarju tal-Pulizija nnota li l-ħidma kienet minn kull aspett, inkluż is-sezzjoni tal-klib. F'dan lejl ma kienx hemm inċidenti ewlenin, iżda spikka fost l-oħrajn in-numru ta' vetturi li twaqfu f'roadblocks. Biżżejjed ngħid li jagħmlu fuq 800 karozza l-ċekkjaw. U Christmas Eve dawn waqfu kważi 1000 karozza u ċekkjaw. Tajjeb li jingħad li il-kontravenzjonijiet kienu minimi. U dan awgura tajjeb li fil-fatt ir-riżulta li kellna lejl relattivament kwiet. Il-Ministru Bela stqar ukoll il-kampanja Checkmate kienet parti importanti minn dan is-suċċess. Innattu ukoll li f'paċi fil-ebda stabbiliment ma nstab ħadd li kien taħt l-età ta' 17-il sena.